Insellmilkom u nistedinkom għal 41 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Ma nafx hekk tafux imma l-Vanġelu skont San Mark li palissa qegħdin naqraw kull nhar ta' Ħadd għal 3 darbiet iġib lil Ġesu juża il-kelma oriġinali bl-Aramajk. Ġesu kien jitkellem bl-Aramajk. Għandna il-qawmien għal-ħajja ta' bin Ġajru, Talita kum, il-Vanġelu ta' dan il-ħadd meta Ġesu jfejja it-trux u mbikkem u jordna bil-kelma effata, infetaħ, u fl-aħħar net fir-rakkont tal-Passjoni ftit sekondi qabel il-mewt ta' Ġesu li jitlob Eloi, Eloi, lema sabaqtani, Alla tiegħi, għaliex tlaqtni. Ejjew nikkonċentraw f'dan it-23 ħadd ta' matul is-sena fuq il-kelma effata, infetaħ. San Mark jagħtina ġrajja sabiħa immens fis-sempliċità tagħha. Ġesu illi jwarrab fil-ġenb bniedem trux u mbikkem, imislu widnejh u l-sienu bir-rieq tiegħu, jolli l-ħarsa tiegħu il-fuq talba imqanqla lil Alla u jordna daqs li kieku qed joħloq ħolqien ġdid, effata. U l-bniedem trux u mbikkem ifieq. U kulħadd jistaġeb propju anki b'dan il-miraklu ta' Ġesu. Huma żminijiet messjaniċi illi ħabbar il-profeta Iżajija fl-ewwel qari li sejrin nisimgħu propju f'dan il-ħadd meta jkanta Alla ġej biex isalvakom, jinfetħu għajnejn il-omja, widnejn it-torox jinfetħu, it-sob jaqbes bħal-ċerf u l-sin li mbikkem jgħajjat bil-ferħ. U għal-Messija Ġesu illi bil-qawwa tal-preżenza tiegħu jiftħilna anki lilna widnejna biex nisimgħu il-kelma tiegħu u jħoll lil-sin tagħna biex inxandru l-ġubijiet tal-imħabba Alla fil-ħajja tagħna. Fis-sagrament tal-Magħmudija hemm dak ir-rit skejken li jissejjaħ propju ir-rit tal-effata. Meta s-saċerdoti u l-Ministru tal-Magħmudija kien propju bħal Ġesu ikkmanda illi widnejna jinfetħu biex ikonna l-kapaċità nisimgħu il-kelma ta' Alla u ħall il-sin tagħna biex ikonna l-grazzja biex bil-qawwa tal-Ispirtu Santu nannu l-ġubijiet tal-imħabba Alla fil-ħajja tagħna. Ejjew f'dan il-ħadd nerġgħu niltaqgħu ma' Ġesu nisimgħu dik il-kelma solenni, effata, infetaħ, għalli verament fost il-ħafna ħsejjes u kliem ikonna widnejn illi kapaċi jisimgħu dak li Alla jrid minna, mod partikolari permezz tal-kelma tiegħu, u jkollna l-grazzja illi lil-sin tagħna jkun il-sin illi jfaħħar dejjem u jrott ħajr lil Alla. U biss jagħtina il-ħajja vera. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-slim.